Bejn Jannar 2020 u Jannar 2021 il-kumpanija Siemens Farsons Ċisk irrapportat profit ta' 4.4 miljun euro qabel it-taxxa u rnexxiela żomm l-impjegati kollha tagħha. Dan ħareġ mir-rapport annwali tal-kumpanija li tratta sena ta' sfida bla preċedent. Hawn ġie nnotat l-impatt qawwi tal-għajnuna tal-Gvern li wassal għal dawn ir-riżultati b'mod speċjali għall-iskema tas-suppliment tal-pagi. Matul l-2020 il-kumpanija nnotat ukoll tnaqqis fid-dejn net tagħha ta' aktar minn 15 miljun euro. Siemens Farsons Ċisk sostniet li dan ir-riżultat intlaħaq permezz ta' deċiżjonijiet meħuda mit-tim maniġerjali tagħha kif ukoll permezz ta' skemi ta' differiment ta' ħlas tal-VAT li ħabbar il-Gvern. Fir-rapport il-kap eżekuttiv tal-grupp Norman Akolina qal kif minkejja l-isfidi huwa jinsab sodisfatt għaliex inkisbu riżultati aħjar milli maħsub. Hawn innota wkoll il-fatt li l-pajjiż mixi lura lejn in-normalità bit-tneħħija tal-miżuri restrittivi u għalhekk il-kumpanija qed ħejjeru minn aħjar. Iċ-ċermen tal-kumpanija Luis Farrugia qal li żmien li ġej mistenni jkun ferm aħjar minn dak li għadda u għalhekk il-grupp jinsab ħerqan u mmotivat għall-futur.